Il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono għaddiet apparat mediku lil Papa Franġisku sabiex jintuża fi klinika f'Ruma. Dan hekk kif matul l-aħħar jiem il-President ta' Malta attendi tal-żjara uffiċjali fil-kapitali Taljana fejn kella udjenza privata mal-Papa Franġisku fil-Vatikan. Matul din il-laqgħa l-President Spiteri De Bono għaddiet dan l-apparat mediku lil Papa Franġisku sabiex ikun jista' jintuża fi klinika Ambulatorju Madre di Misericordia, klinika li toffri servizzi tas saħħa b'xejn lill-pazjenti fil-bżonn u anka tilqa' studenti tal-Mediċina Maltin. F'din il-laqgħa il-President u l-Papa ddiskutew l-esperjenza tal-Papa f'pajjiżna fejn anka tkellem dwar iż-żmien tiegħu jistudja fi Buenos Aires, fejn anka studja ma' żewġ studenti Awċin. Il-President għamlet ukoll żjara fil-klinika Ambulatorju Madre di Misericordia u anka l-Isptar Bambino Ġesu, li joffri kura speċjalizzata lit-tfal anka Maltin. Il-President ta' Malta ringrazzjat li tmexxija ta' dawn l-istituzzjonijiet mediċi għal fatt li jilqgħu fih danhom ċittadini Maltin. Ġiet diskussa l-kollaborazzjoni bejn l-Isptar Bambino Ġesu u l-Iskola Medika Maltija u anka l-aħħar żviluppi teknoloġiċi fil-mediċina. Waqt din iż-żjara l-President Miriam Spiteri De Bono kellha laqgħa mas-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan għal relazzjonijiet mal-Istati l-Arċisqof Paul Gallagher bid-diskussjoni tkun dwar l-irwol ta' Malta f'fora internazzjonali, partikolarment pajjiżna bħala ċer tal-OSCE.